Bit-tema ninvestu fin-nies tnediet it-tieni ġimgħa servizz pubbliku għal din is-sena. Matula se jiġu organizzati sensiela ta' laqgħat bilan li l-amministrazzjoni tisma' l-aspirazzjonijiet tan-nies li jużaw is-servizz pubbliku. Din il-ġimgħa s-servizz pubbliku segwi dik li saret aktar kmieni din is-sena li kellha lan li jingħata servizz aħjar fl-istess ħin li titnaqqas il-burokrazija. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar spjega differenza minn dik il-ġimgħa għal din. Din il-ġimgħa s-servizz pubbliku qed ħares il-barra, qed ħares lejn il-klijenti tagħha, qed ħares lejn il-klijenti tas-servizz pubbliku, qed ħares lejn dawk li jistennew servizz aħjar minn għandna, li jistennew servizz minn għandna, u allura qed nagħtu tifsira lil servizz ta' kwalità. Servizz ta' kwalità imsejjes fuq 4 pilastri, bil-prijorità ewlenija tkun li jingħata leħen lil partijiet interessati. Nisu klijenti li permezz tagħhom jinbnew it-3 pilastri l-oħra. Id-disinn tal-politika, tal-public policy biex dawn l-aspirazzjonijiet jitlaħqu, il-kontabilità tas-servizzi li nofru, anke s-servizz fih innifsu il-pakkett li bih inkunu qegħdin nofru s-servizzi tagħna. Kutajjar spjega kif is-servizz pubbliku f'pajjiżna huwa wirt il-ħakma Ingliża f'Malta, però din id-darba s-sitwazzjoni hija differenti. Fil-fatt din il-ġimgħa bdiet b'konferenza l-uffiċjali fit-tmexxija tas-servizz pubbliku b'mistiedna barranin minn 2 pajjiżi stabiliti fil-fora internazzjonali. Ridna nħarsu lejn Singapore li huwa magħruf għas-servizz ta' eċċellenza li jagħti. Ridna nħarsu lejn l-Estonja li huwa magħruf għall-eċċellenza fejn jidħol e-government, jiġifieri gvern online. U dik hija l-viżjoni tagħna li nagħtu servizzi 24/7. Pajjiżna diġà għandu relazzjoni tajba ħafna ma' Singapore fejn uffiċjali pubbliċi imorru għal taħriġ. Il-pass li jmiss huma diskussjonijiet mal-Estonja fil-jiem li ġejjin biex anki hemmhekk ikun provdut taħriġ dwar e-government u servizz pubbliku iktar aċċessibbli. Intant il-ġimgħa servizz pubbliku tiġi fit-tmiema fit-3 ta' Ġunju b'kunċert imtella mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Kunċert li se jsir fi Pjazza San George bidħul ikun mingħajr ħlas.